Fit-3 ta' Frar 1881. Waqt li xi ħaddiema kienu qed iħaffru l-ħamrija biex iħawlu s-siġar fil-wesa kbira tas-Sakkajja li lin mill-ħajt tan-Notabile u nofs triq bejn bib il-Arreqin tal-Belt il-Qadima u l-Għariexem fir-Rabat, instabu fdalijiet ta' mużajk Ruman antik. Hekk kiteb Antonio Annetto Caruana fir-rapport li ppubblika f'dik l-istess sena dwar dik is-sejba għadha friska. B'sentenza waħda fetaħ it-triq għal volumi ta' dokumentazzjoni u riċerka li nkitbu dwar dawk il-fdalijiet tul il-140 sena ta' wara. Għax dik ma kienx sejba li sseħħ kuljum, kienet is-sejba straordinarja ta' dar midfuna fid-dlam għal sekli sħaħ bit-teżori u s-sigriti kollha tagħha. Kienet is-sejba tad-Domus Romana. Ma' s-sejba tal-ewwel fdalijiet, Caruana li kien il-kuratur tal-kollezzjoni ta' fdalijiet arkeoloġiċi li kien hemm fil-biblioteka, tqabbad jagħmel stħarriġ aktar fil-fond. Grazzi għad-dokumenti li ħallilna, illum nafu pass pass kif, meta u fejn saru l-iskavi li komplew jikxfu aktar partijiet tad-dar mistura. Dawn l-iskavi xeħtu dawl fuq il-ġrajja komplessa ta' dan is-sit, fuq kif u meta nbena, l-użu tiegħu bħala dar u ma' żmien l-abbandun u l-użu ġdid bħala posta tfin għall-misilmin. Il-fdalijiet li nkixfu f'dawk l-ewwel skavi kienu ta' 4 tikmamar kbar li jinkludu bitħan terna, portiku u 4 ċisterni. Instabu wkoll statwi, skrizzjonijiet, muniti, għodot tal-kċina u oġġetti li kienu jintużaw għal-kura tal-ġilda u tad-dera. Il-perit Emanuele Luigi Galizia ukoll kellu semewlini fid-dokumentazzjoni tal-ewwel skavi u ħallilna bosta tpinġijiet u rendikonti dettaljati tax-xogħol li sar dak iż-żmien. Fil-kitbit tiegħu tissemma s-sejba tal-bitħan terna tad-Domus, imżejna bil-mużajk u mdawra b'16 kolonna li minnhom illum ma tgħandna xi wħud. Għal ħafna snin din id-dar kienet magħrufa bħala l-Villa Rumana. Illum insejħula Domus, għax nafu li meta nbniet kienet tinsab fil-belt ta' Melite, fejn illum hemm l-imdina u parti sostanzjali mir-Rabat, u mhux il-barra minna, u għalhekk kienet residenza urbana. Villa Rumana minnaħa l-oħra kont issiba qalb ir-Raba, xi drabi monija wkoll b'dak kollu meħtieġ għall produzzjoni tal-inbit, tat-tqiq jew taż-żejt, bħalma jidik ta' San Pawl Milqi fost oħrajn. Skont il-perit u inġinier Ruman Vitruvius, l-ispazji u l-kmamar f'Domus kellhom isegwu dejjem l-istess mudell li kien jiddetta d-daqs, il-funzjoni u l-pożizzjoni. Iżda d-Domus tagħna fir-Rabat timraħ xi ftit lil hinn minn dan il-mudell. Mill-fdalijiet arkitettoniċi u l-mużajk tal-art, wieħed jista' jobsor li din id-dar inbniet fit-tieni seklu qabel Kristu. Aktarx li dak iż-żmien surita kienet tiġbaħ lil dik suġġerita minn Vitruvius, iżda mbagħad għal ħabta tal-bitu tal-ewwel seklu qabel Kristu għaddiet minn bidliet strutturali kbar. Fost oħrajn inbniet il-bitħan terna magħrufa bħala peristilju li għal raġuni li għadna ma nafuhiex tqiegħdet fuq il-lemin tal-kamra magħrufa bħala tablinum minflok warajha. Meta llum inżuru d-Domus Romana x'aktarx li nkunu qed nirfsu fuq kwart biss tal-ispazju oriġinali li kienet qed tokkupa din id-dar. Jiġifieri, l-entrata, il-bitħan terna u triklinium jew aħjar kamra tal-ikel. L-kmamar tas-sodda li Rumani kienu jsejħulhom kubikola qatt ma nstabu, però dawn normalment kienu jkunu organizzati madwar il-bitħan terna. Laqqas ma nstabu l-kċina u l-ispazji fejn kienu jgħixu lil-siera. Kamra oħra li nstabet taħt il-livell tal-entrata oriġinali tal-mużew li nbena fuq il-fdalijiet għadha kemm xejn misterjuża għax l-użu tagħha da mhux mifhum. Però jista' jagħti l-każ li din kienet kamra fejn kienu jiġu osservati opri tal-arti jew spazju fejn wieħed jistenna sakemm jintaqa' mas-sit. Bla dubju, żjara fid-Domus Romana tħallilek f'moħħok ix-xena famuża msawra bil-mużajk li turi żewġ ħamimiet jixorbu. Il-ġmiel ta' dan il-mużajk fil-peristilju u l-fatt li għadna nistgħu nitpaxxew bih mal-2000 sena wara li nħadem hu meravilja fih innifsu. U min jaf kemm meravilji oħra tlifna l-dejjem meta tħaffret triq għall-istazzjon tal-ferrovija bi swiet id-Domus fl-1899. Imma dik storja oħra.